Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia laqa' fid-Dar-Ċentrali lill-Ambaxxatriċi Torka Başak Turkoglu iħadet il-kredenzjali fil-25 ta' Jannar li għadda. Din kienet l-iktar laqa' riċenti minn sensiela il-kap tal-Partit Nazzjonalista qed jagħmel ma' persuni minn oqsma differenti tas-soċjetà f'pajjiżna. Fil-fatt matul din il-laqa' Adrian D'Elia qal il-Partit Nazzjonalista huwa partit li jemmen f'komunikazzjoni miftuħa u għalhekk li jemmen li din il-komunikazzjoni għandha tkompli b'mod regolari. Minaħa tagħha l-ambaxxatriċi Torka qalet li laqgħat bħal dawn qed itwa l-opportunità li tifhem aħjar lil pajjiżna fejn trid taħdem u għalhekk uriet l-apprezzament tagħha għal din il-laqgħa. Qalet li laqgħat bħal dawn ma' setturi differenti ta' pajjiżna iwasslu biex il-pajjiżi rispettivi jkunu jistgħu jifhmu aħjar l-aspetti politiċi, soċjali u ekonomiċi ta' xulxin. Adrian D'Elia kien akkumpanjat mid-deputati u kelliema tal-Partit Nazzjonalista Karmif Sudbonici u David Stellini, kif ukoll is-Segretarju Internazzjonali Roslyn Borchnight.